rapport sieħu dettaljat. Iva, ser. Grazzi. Saħħa. Galja, muret l-għom ġibaw. Iva, ser. Mutu muzgur ta' maħallem mux għad ma nġismux miksur miskin. Daqsa gravi? Mela kem sawtu? Li dak marru jisibu miskin. Għandek tajt ma tanġ għawdi l-impjek ġdid li sa' mela kienet jaħdem. Inġinier! Fetħet xi kumpanija ġdida u impjegaw magħhom. Dak raġel bravu ta' anke kop fl-armata kif? Għal-raġi għamela kien kop fl-armata. Għax għaddet miegħu il-mara tal-kurunel u biex ma jaqlax inkwiet għażel li jitla'. Raġel sewa miskin, imma dellu tqej. Jiena naħseb li telaqgħu mill-armata aktar qabad magħhaw milli qabdet miegħu mhux hekk? Anzi Serafina, inti postafu sew. Sewwet ngħid nett. Jien ma nafx jiena d-dar inkun ma' raġel il-familja, bija ma jinteressanix minn irġiel oħra. Mhux hekk? Nista' mmur jinspettur, irridu mmur għax-xogħol. U jien mhux suppost miegħu. Imma wekkejtu li lejsieħ. U jien m'għandix overtime. Din id-darba se nitlaqkom minn għal-muża nieħu l-passi meħtieġa. Sintendi, dejjem jekk ma jfittxkom xu għaddanni. Imma dik mhux affarijiet tiegħi, affarijiet tiegħu. Lejlek se ngħid sur segretarju. Ara ma terġax tagħmilli xi bużollott oħra bħal din, għax taf fejn tispiċċawx. Kordin, issa qdu tilqu lil barra. Stennew ftit. Spettur, tant taf xi fisser. Li min għeddet li se jagħmel il-bomba du jiġġerra ma' saqajn. U t-teddid hemm magħha. Issa morru għajdu l-tumbenit. Forsi ma tafx kif iċempel il-kwartier u jibatulu xi stakkament sieħ biex joqgħod għal 27 siegħa. Ġdi jiġi s-sur Pippo. Tajku sej beżani s-sur Pippo, barra! Zik ħardu mbenit ta' Dmiri ġus, waħda mill-lopi tal-ħniena, żur il-morda. Sada wasib dej kollok tibda sur il-kalzrati għax kolla l-ħabs li batu. Fittixom għaddanni u nibda rejx minn fuq darom. Jien s-salarit ma t-ixtajfa xogħol. Bismi farrak inkapacitato għara. Oġġi biex ta' għabel tħaltaw dejk għand il-professur. Għalek il-professur. Għalli minn barra xok. Għalli għandek xej gravi. Ment don minn barra xok. Għandek xi idea x'effett jista' jkollu x-xokk fuq il-moħħ tal-bniedem. Għawnek id-darti għednu. Inti kparir ġus, kif toħroġ minn hawn? Sib karriera ġdida int. Iwa. Għalla għajdu forsi nitħajja. Ta' tuġ, għax kam taf tirrex ta' Tafli l-emek nejdu li għattura. Għawnek Għallu idkom magħhom. Lej, kombinazzjoni konta d-deminem. U bħadċin smart lajjatu l-istobju mordna naġġara. U l-għara l-ispettur. ċorma nis u Giuseppe Fadira dem. Isma minni wens dal-affarijiet aħrabhom. Issa kieku qatluħu inti kont tkun magħhom hekk li ftit. Għara liħor, kont għal l-ħabs bħalhom. Ġardu li jridu, jaqtawna mill-kop ta' vigilanti. Senħallik ġus, jekk tkun għadek għada, naġġa ġenerak. Għandek tu xi ħaġa? Għaxas, nistħanajlek dun. Għaxi tibtisti? Nġibek il-padella? Ix tibtisti Patella, mawx il-nerza tal-patella. Għax jena li ġrali dal-inċident, jaħsa kont se nibda naħdem dun. U sa nistaġu u għallura spiċċe. Il-arċentizmu, jek tislifni xaħġa dun nara, u għedek ma li nibda naħdem intilek u għedek, għaxan bżonnu. Fimlek, kemm għandek bżonn ġus? Għax għandek fil-but. Razzjok muntum, u għanna ċwiċ. Ora li, għoldan xtak. Ma kienx muntum, ma jidix jisajdum l-Amerika. Kikun għamel bicċa negozju, naqra kamxa flus, bla bambati. Tajfa, u xkont tagħmel? Diċu noqqadu għaf. Ekki għek biex kull-jum għanna niġu għawna do sekretarju nafu. Ettifem. Mela dak moħħok, naslim nista' nifmek lilek. Ejja bil-ħaqa, għax inti d-dom ma tifem. Konna nikru d-dar tagħna midej lira fix-xahar. Kiku bħalissa lajna 1400 lira.
Ribt? Mux hekk nibqgħu inħallik tikri d-dar tagħna u jekk il-minnikru ma jkunx irid joħroġ nagħmlu. Joħroġ bil-forsi kollu, anzi aħna nikru kull xahar. Ilu ma ċemper, għax mid-daraqqas jaħu jgwudaw. Sejlu ftit. Meta ċemper l-prova ħodlu minn rasu. It-tfal fejn hawn? Il-kunvent ma ġiżi. Għandek tajfu. Jena maċi s-saddad dik. Jem kont seri marra. Samma ċisi għad ma bret mill-marka. Ma nafx x'inhi jien. Iktar tista' tajt int x'inhi. Għax inti rqat magħha fil-kantina taħt is-sagristija. Kien jiri biex niġi letta. Imma dejjem jinqala xi ħaġa ma tafx int. Id-dinja mhux hekk dejjem jara x'inqala. Imma l-ħaġa li meta dak li jkun biżomm kollox fis-sokku tiegħu u ma jiftaħx qalbu ma' xi ħadd. Qed tifhem? Vivet nifhem. Il-bieraħ mort l-isptar. Inżur il-Giuseppi. Ejwa, kif inhu, kif għadda, smaj dwaru. Anzi, issa mhux ħażin, għalhem l-Griezmann kollu. Griezmann, u l-għent m'għandu xejn gravi. In-nies tar-raħal isilhom ħażin netta. Minn daqsxejn ilma jagħmlu oċean. Minn daqshekk sewwa qed tajt, għax ma tistax titkellem kulħadd idawwar l-affarijiet kif iridu. Jiena nisma' minn Wenzu tiegħi tak jgħidli titkellem ma' ħadd, ħalqek u kulħadd merqtu ftietu. Ma tiġiblek xi biskuttel jew xi biskuttin tar-raħalux. Le, grazzi Netta. Ħajkella mhux għandi ħafna x'nagħmel. Taf inti, qed nagħmel ir-ronda tar-raħal. Kif inhu? Ġovan. Ġovan? Ġovan tajjeb ħafna. Baqa qatt ma ħaru minn mindu ġie sfiduċjat miż-żewġ Gażini. U issa, iffissa. Biżżejjed Netta. Tiftaħ li xpjaki. Tużax. Meta jkolli ċans, nitla naraħ taf. Tlara, kemm trid anzi kun aħjar, forsi daħallu qra meġġo moħħu. Se nħallik Nett. Se li għal-Wenzu taf. Huwa Ġovan. Titu huwa seks wara ċifri. Grazzi. Minni m'għandix niflahom jintaf, m'għandix żgħira bħalek, kemm iħobbu lilek hux. Fej qatt kont nabsor li kelli nispiċċawni imma tfal imqarbin. Qed insemmu tfal. Tija Ġisella jilek ma tisma' minn għandha. Inġimgħa l-oħra ħibbit litra. Isma' daw kedin għall-album l-Amerika ta' u li kien għall-Pippa hemmhekk jibqgħu. X'kellu? X'kellha xiex? Qabel ma marret mhux ilha kienet. Fija daħqadi. U żgur li fija daħqax ma kien hemm xejn. Dak li jgħidulu fol salar, Roberta. Tajba di, tiju Benedi jaf. Dok ilu jaf. Issa jekk iddeċidew li jkollhom xi baby Amerikan ma nafx, imma lila qatt ma kitbit li xejn. Ansejli, għulek lilek, l-era teċem kien kelli t-top, qatt ma kitbilha. Ma jċemplilhom. U jiva jċemplu ma ta' kultanza biħa mhux hekk. Sarafina, nibda għandek mill-sibtu. Ħaffef ħallik minn il-sibtu. Nibda għal-sibtu salvutijie. Salvutijaj, ma tarax, qed jaħdem għaluli. U żgur, qed jaħdem. Fidda, ta' sena, Giuseppe inġinier ta' Ħanajlek, inġinier, electrician jew kien nies xogħol issejjaħ u kull xogħol bżonn jusimxi.
Sakra l-karozza sew. Jimmuġ ġej, ta' Mux ġeħel għalix. u għara li xtikna li għomma u laħat, mux ġej, murint. Naħrib għawa ħdek. Allura, issa nti pakka sigaretti naħarbu. U tkobid il-vina saħtek. Inta xejju li għawali fux. Mura raħin dum beni, tokki semmini, seli għalija, u għidu darbohra nġi naraħ, imma mux illu. Inta. ċenta naħseb. Qed nistenna wieħed kan nagħlaq hawnhekk. U ma ġiex. Ma fiex klux mela tlaqna le. Fejn sejrin? Sandum beni. Għal xejn sejrin ta' għax fejtu sejx imkien bil-karozza kienu u Anġlu. Inqata xi ħaġa. Ivara, idħlu fil-karozza jekk ma tridux titkellmu barra. Ejja, fuq, ejja ħamorru. Irkab ħamorru, imxi. Mela ġaġej. Ejba, ġaġej. Il-ġaban, ħadd ma jabbiħ. Iġifieri. Jiġifieri ġaban, ħadd ma kif dan l-istat. Inti ċekkjajt sew. Għara ma tibqalix inta, 100% tnajdlek ġaban, ħadd ma kien hawn. Għala ħadu ximkien privat. U għalihom ċistaw, issa dix fiħax taħbi. Għana s-sanajda kanċa, ma nkunx naf. Din jimxi biċċa minn tiegħek għax għad ma kien kissru l mut l-istat. Li ġejna għadli, u li ġejna għadli netta, u n-sessa li netta għadlek, minn du spiġu ċaħet zewġ kazini, spiċa biex jiffissa, għallu mek jif bil-tajn jowin. Issa, ħammorru. Serġa biċċa, nisperaw li s-sur Pippo ma daħħalniex xi basna. Għajma. Jiena ma nafx minn fejn qalaw il-dan. Fil-ħadd qatt ma kien sama bih. U f'daqqa waħda l-għajbierek naqbdu u nagħmlu monument. Jiena nagħmel imħadra illi dak għalhekk mar l-Amerika. Iva, mejja ngħidu għas-saħħat argumenti tal-bniedem għandu raġun. Kif? Li Brambotta qatt ma kien eroj? Naqblu minnu għal-mument, Ġorġ. Ma Sur Pippo, x'ridu dal-monument? Tikxfoni xbir. Imma jien, wara l-bar tal-gazin kont inkun. Umma wara l-bar, tkun isek jef konfessionarju. Tisma' kollox u trid turi li qatt ma tkun smajt xejn. Jak l-aħħar dwar, xi smajt? Ma nafx li fxil minn smajt. Imma l-kliem smajtu żgur. Flus tal-mafja. Xi ħadd li għandu konnessjonijiet mal-mafja. Wis probabbli li dan Brambotti kien xi mafjuż. U f'kariga għolja ta'. Allura, bil-limita u Malta, il-mafja Siċiljana rridet tagħmlu dak il-monument hawnhekk. U s-sur Pippo Siċiljan. Fejn nafu jekk xu li għandu konnessjoni mal-mafja? Baqa ma ġiex mill-Amerika. U fl-Amerika il-mafja forza kbira. F'ċertu każi anke kienet strumentali fl-għażla tal-President. Din kien jorqos nissa. Iw intom tridu tgħidu li s-Sur Pippo mafjuż? Le, aħna maħna ngħidu xejn. Imma Mikel, il-qasba ma ċaqċaqx għal xejn tafx. Isma, allura x'kien fi eżatt dik litra? Ara, mhux aħjar nqattaw litra u ma ninkurtaw xejn. Ara ma nqattaw xejn. Għax naħlef jekk ikolli nitfa' provi, jien stess nollef ma sema dak il-monument. Qal li għandu provi biżżejjed biex jorina li Brambotti mhux veru kien eroj. U qal jekk dak il-monument jibqem se jwaqqana ċajt mar-raħal kollu. Anzi, ma Malta kollha qal. Kif insetajt kontri? Mux dik innaħa naħdem. U mill-ewwel numru ngħid li ma nixxuri l-imkien nies, u għalhekk għadha skasi. Murana daqshekk laqgħu li qed taħdem. Taf kif ġibtu ħaġi mhux miskin. Miskin xejn, u wara ma nkunx naf nisa nitbellu. Mela tarġa' tgħid darba oħra m'ammux. Għax bejnietna taf tħajlet għalih u taf għalix u x'ħanx inġenier jaqlaħħa tajjeb. Dan minn meta sal-inġinier? Safti ilu li titħol sal-kristal. Trid ilu xejn, ilu sena issa, anki kok fl-armata kien,
X'inhu x'kien ma jimportanix, wara sa ngħidlek, ara ma tteħx konfidenzi. U x'inteħ konfidenza minn jisimak? X'nagħmlu morru sarkazin? Le, ma mhux, darba tħall basla u ma tkunx darba għax għana ma spiċċajt il-ħabs. U għana naraw kif ħad ispiċċa, għax għalli biex ngħaddanni. Mhux sa jfittixkom. Kelmu Dun Benito spjegalu kollox. U Giuseppe fehm li fl-aħħar mill-aħħar ma kellkomx torza barra. X'nagħmlu morru x'imkien ieħor? Abba mhux sewwa għadi. U xina xtaqt noħroġ ftitux. U nimxi morru x'imkien ieħor barra raħal, inħallasin il-lejl għandi flus. Fejn ġibtom? Tajt ma dajam li Giuseppe, imxi ejja ma nibdewx, imxi. Mandu xejn gravi, netta. Ftit tal-influenza. Influenza mhux bil-fors, imsakkar hemm fuq bej bis-sigaretti isu ċuminija, li t-tina dar bis-sigaretti. U kull ma biżux, għaksit sigat kollu. Iffissa dott, iffissa. Imma x'fiha ħażin daqshekk. Il-biċċa xogħol li se jkollu hija tajba ħafna. U bżonn jubża l-aħħar. Li ma tantx kien qed jiekol indunat. Għalhekk kol ngħidu l-vitamini. Ma għandu xejn gravi hu. Għax jien inkwiet għalih, ma dux ta' 18. Serraħ rasek. Giovanna arma tajba. La għandu zokkor, la pressjoni, is-sigaretti. Kieku jirnexxilu jaqtagħhom ma jagħmilx ħażin. Sara s-saħħa u ħsara l-but. Però jien ma nitkażax bieħta għax jiena nippridka biex bħalu vizzjat. Ħażin. Dak ma kienx ifejjeb daqshekk. Induvvinta dal-immarraq proġett. Meta jqum u jerġa' jibda jikteb, ħoħsib li kollu tieqa miftuħa tiċċirkola naqra l-arja. U ipprova bil-kelma tajba. Għajdu biex jibda jiekol u jnaqqas mis-sigaretti. Għaslu fis-sodda dot. U le, ma nteħx aktar minn 4 tim, iżjed li żjed ġimma forsi. Dak id-benejt. Għabdu xi brimsa u tajt, għax bħalissa passa tal-imsare. Ħażin miskin. Għanna raħ ma tkellimx. Għal-kamra tal-banju waħda n-nabnej. Ħanħallik netta u ħuħsibu. Ħan waslek dot. Cinque, mia colpa, o mia colpa. Torti għaj. Xali għandi. Imma x'nista nagħmel li ngħid issa. Ma nista nagħmel xejn. Ġaġ ħadidu. Cinque sarabina. X'biċċaġġat li sarabina. Iva, mela xieġralek x'waħda din? Taf kif inti sfarnellux xi ħasra. Se jmut. U t-torti għaj. Ma fadalux aktar minn ġimgħa u t-tort kollu tiegħi li kemut. Min qed imut? Ġovan! Ġovan sa jmut! Kontat netta u smajt it-tabib jgħidilha. M'għamlux aktar minn ġimgħa oħra. Sa jmut! U torti għaj sa jmut, torti għaj. Imma Ġovan, mhux l-ispar Monte Carmeli hija. Hekk sibt jien ukoll. Li qed nisperru mont naraha ma sibtux. Id-dar ħejjat u sa jmut sarabina. Torti għaj. Torti għaj, torti għaj. Torti għaj, sarabina, torti għaj. Għadha kif ċemplit li Serafina. Miskin. Għalhekk ilu ma jidher mela kif inbarra mdaqqa waħda. Skont Anġlu tiegħi ilu sejjel lura. Ma kienx mument li mal-Amerika s-sur Pippo minn dakinhar tfaċċa l-inkwiet. U minn daqshekk ilu sejjel lura Ġovan. U fl-aħħar wislet tiegħu miskin. Iskot Lena, iskot. Miskin Ġovan. Ma kienx hawn raġel aħjar minnu fil-ħażar. Ġabkom xi ħaġa? Qed imut. Min? Salvu? Ġovan! Ġovan għall-ħajja! X'inhu? Qed imut Ġovan. U min qalilkom? Serafina. Serafina fejta? Għallina Dun Benito, taċ kem bekka miskin Dun Benit. Ej, bekka Dun Benit. U għandu għalfej jibki Dun Benita. Għax kont ma smajtien. Tortija u mara Ġovan. Najdek qed imut, ma fadalux biex oħra. Da. Ila għalli dwardu. Il-taqa maġina u Lena. Ussa jenna. Ninsab ċert. Ma baqalux ġurnata oħra. Li ġina għaltli, kontini ma naraħ jien, ma konċ naf jagħmlu l-wizi. Miskin, nġu per-lotti ta' jitolbu għalli, raġel sew Ġovan. Mux znajdu, ma naqasu kbir, u kien għadu fuq tiraw. Kem ridni li għasra.
Allura qiegħed imut. Aħtu se tmur tajjeb żgur. Min jaf kemm flus se raħalli. Dik qatt ma ħallitu jiżżewweġ. Funerali l-ewwel kollu. Skont ma smajtien, ħajjibu semmi żewġ bani. Le, ma jwassal sara. Mistaqbin kemm kien jixrob u jpejjeb u dan l-aħħar kien hemm fuq. Moħħu telqa' għal kollox. Imut żgur. Il-tabib qata' qalbu minnu. Waħda dik, ħallu da dik daqqa waħda. Xieġarek, sor Roberta? Timut, sa siħra jkun ġamejjet. Min? Giovan. Giovan. Id-doqlu l-agonija, ma taħt ma bżana bxejn. Jekk nisu għajja, forsi ma rridux jilur li gravi. Imma skontu merit fadallu berba tiem u xi moħħa. Tifqani xejn, tiskata għadha kemm ġabda ġisir u għadha l-gravi. Doqlu mela. Ġabu Marja taħniena. Għaw ġew edha! Xġara xwaħda di? Ejja, eżek laġem, ġara. Xġara dażak disabba ma wara bib? Jina xo ma jagħmlu wara, dik forsi qed isimgħu tal-ħobs kull waħda tivvintomi. Tajba di. Fejnu? Fejnu min? Ġoban, fejnu? Mhux fis-sodda li qed. Jew belle. Sartu jien? Ta' dubbi li. Ja, xrob. Ilu żmien marit, u mod raħ l-isptar, u l-isptar ma kienx. U intom samejtu għaw, biex ma turux. U issa mejl, żgur, u x'vera. Nista' nkun naf x'inhu jiġri jaħt. Etta għad mittija. U hemm ċorma nies wara l-bieb. X'ġara? Ġoban. Mandu xejn gravi. Nizlitlu kemm il-pressjoni. Isma, daċċata. Ma nafx jilux. Kull ma nafu li xħirda li bajħali sitċassat lejja jisu għadu kif raċi fantazma batal kem. Drab malat. Dik il-mota x'kienet? Agonija naħseb. Agonija? Tejtu wasal? Ix waħda din. Aħjar imorru l-ferbu ftit tal-bżonijiet tiegħu mela taf, għalli kollu xam. Il-stess men skontatli li jinkissir il-ġoban fizikament u psikoloġikament. U netta kontatli li għad jifissa. Imma bda seħ ma bnilex li jom għalit. Li jom għalit id-divintajta. U fil-master ma tarani? Monti Carmele fattak. Anġlu għek għalli li għadem fuq. Prasset tal-anġlu rej. Għajċa ħagġa ġoba. Xirrit najtu għez? Il-paroli sejja taqqas għalla bukrati mutajjeb. Imma nara raħ il-lanġu daċ, inkellmu kif għat ma kellemtu. L-lanġ meħlu xejn. Għaxax du għaddek għaddu ġina. Ej, vaġina bintata dil-gidba jabbiċċata. U ġina għalet dak li għattila għint netta. Ej, jina t-tila, u meta da? Skontax du għalli li ġina taqat miegħek. Il-għid konsejra l-istar Monte Carmeli. Kifa, vera għajt maħħa. Imma jima mux l-istar Monte Carmeli biex nara ġovan. Għandi part-timen, u għanna meħjata li residenti dak kollu. Tajba d-bicċa. Lan asħa li waqqartuni għacċaj. Ma raħal kollu. Daqsek ma għani kacċaj xejn. Anzi, għettur inti għacċiplik li ti għossib il-balloċċani tijak. Inti minn għallek id-doq l-agonija. Biex don feliċ. Don feliċ għallek biex ma don xejn.
L-ewwel qal biex m'għandux. U mbagħad meta ra li inti dħalt hemmhekk. U dott għal-għanġ. Mordu għax taħseb wasal fl-aħħar. Insomma, mhux għandek x'tagħmel int. Imma li waħħal f'dembu dejjem hekk kienet. Jien nista' mmur ben. Benzina, kien il-dota ħat tisma' pritta. Ilek ma tisma' pritta. Imma nuħu tisma' waħda privata. Naddi għall-ħjar u anka hawnhekk fid-Duċużi, tant iridu jituni krozzi biex noqgħod nimxi xi ftit imma. Mela m'għandekx ksurux. Għandi dik l-aksa frakassata ma niflaħiex. Biex nurik qed iwaġġak kustilli tarda. Ma issa laqgħu li biex il-qudiem. Il-kbir jidher li għadda. Meta jgħaddi ikun għadda mhux qabel mhux hekk u dan ma tistax tajta. Dan jaf jgħaddi snin ta' u jraqgħu għaddi jitfaċċa xi. Ma n-nersa dak hemm qaltilna li tlettim oħra, se liċenzjaw ġus. Xtara kemm huwa għavili. Xi purdhom daw. Ħejbaduni l-barba se fejt id-nimmuraj. Biex fejn kont toqgħod qabel? Ma kellix fejn għotuni kien kont nittama li nikri furnished flat. Ma ġibtuni lampa stampa sa nagħmel issa jien. Għajdlu Mikil. Ara Giuseppe, kien żball u lajt daqtajn intortament. Ma meta Domberik għalilna li tinsab xogħol biex impattu l ftit iddeċidejna nagħmlu ġabra żejra. X'għamiltu? X'mistrija kif offerejtuni u għajtuni mill-ġiran, ġibtuni tal-law. Jekk nġib da, mhux inti tlabt, imma aħna ma nagħtalbu għalik u nista' raħal, kienu ġenerużi ħafna mierta. Għal Monsignor, għamnek għandek ċek, somma sabiħa ta' flus. Jekk inti tħoss li billi taċċetta dan iċ-ċek, se tomilja ruħek, allora dak il-każ fismek nadduħ lil konvent tas-sorijiet. Ommu għurrit min jisimma kim ta' smiletos, tal-għajna għalkom xolkom hekk, jew għattu tewdu, tal-intrigu kollu naċċetta. Naċċetta fabru xoskom, għara naċċetta. Veru t-isfurzawni, t-obbligawni kważi, ma jiena naċċetta. Problema waħda baqana mikil. Fej se jmur joqgħod meta joħroġ minn hawn. Jiena kittuni daqqatit għandi dak il-post li kont inbiħħi l-ħaxix, ifhmuni mhuwiex xibilla. Imma l-inqas jinqada sakemm isir post ieħor. Jiena ma kontx naf tafek jekk naħfrilkom xi wliet ma meta nara li kien żball ġenbi. Li intom tant ġenerużi u kif għattilkom li obbligajtuni, sfurzajtuni, biex noħu dan iċ-ċek. Anke dal-post naċċettaħ. Ma tibda xejn għadjeta, ma fin raħat tal-basalu. Riħisfel jintem. Dammina għal-mektefa fl-irjeħ, l-lom riħisfel. Il-lom bessimma bħu. Inti għadraw ċarri, jinnaf. Meta daw ġeba l-Monsinjur, jox nira riġlik li ġeba Mari kienu zejmut. Mis-serjena għobli. Ma taġġen ħubna dik raġunanċ, n-nofli koll laqber t-tmijak. Kej, nġdek dawn nisakristan bis. Imma mbek niddawla mullejs għallija. Jem fl-Alqadalena, għasal l-imbit. Taf kemmil ma jmon ċaħadu verriċ, Taf kemmil ma jkonna funeral. U malla ma nafx, kien se jkonna wieħed ukoll sfratta. Inti lesta norganizza xi ħaġa, dejjem jitħallin il-madre. U x'taqba torganizzaw? Isma', jgħidu li inti għandek leħnek tajjeb ħafna fil-kanzu, Roberta. Konċi darba. U għadek, nħu għos nisma' ħadd kanta. Isma' jiena darba rajt film, naf li mhux l-istess sitwazzjoni, imma kien fih l-istess skop. X'filmu? U x'iskupu? Ta' dawk is-sorijiet li jħorġu jisnu jkantaw biex jiġbdu n-nies lejn il-Knisja. U inti tgħid nagħmlu l-istess ħaġa biex irresqu nistar ħalli l-Knisja tagħna. Biex idea ħażita kieku, ma aħna hawnhekk kemm għandna sorijiet.
U le, memx għalfejn jkunu kollha sorijiet, għandna lilek sor Roberta li tinqala. Għandna l-ġiżi, tista' tgħinlek naqra u jien ma ngħinkomx ukoll xi ħaġa nagħmlu bejnietna naħseb. Għalissa kollox mejjed. Iż-żewġ każini donnhom qatt m'eżistew. Mhux għax fiċċek taf lena, imma tijuk Pippo kien iqajmu raħal. Kemm ilu neqesu, donnu sar raħal mejjed. L-aħħar darba li mort nżur it-tiju Beni tħassartu. Sar qisu ras maqtuha, laqqas jafsi jaqbad jagħmel. U taf kien sar nervużux. Mhux hu bis-sor, għax anke l-ġlu tiegħi sar idejjaqni dal-aħħar. Sar qisu godhom. Titħallsu biex ikellmek jidħol id-dar dejjem bin-nervi. U taf x'irid jagħmel issa hux. Qal li jrid jitlaq minn sagristan. Juħadna mela lejn l-Italja biex ngħixu razzetta sqallija. Biex ngħidilkom il-verità ma tantx irid immur hemm nistax drajt hawnhekk. Ara nivvintaw xi ħaġa tafx. Isma' ġiżi aħjar imur għat-tfal. Mela veru taf, nippruvaw norganizzaw xi ħaġa luri. Bis-saħħa taħija Beni. Dum Beni, dik is-soppa se dik saħlek. Tilan fuqi. Għandek ma kilċi. M'għandix ġuf. Allora ġuva, għaddi ġuva, għaddi. Poġġi, ma, poġġi. Poġġi. X'minnek ġuva? Taf kemm għalek ma tiġi s-sura maj? Taf kemm? Naf, Beni. Imma mhux li għek biss, kelli biċċa xogħol u tħalta għalija b'ruħi b'ġismi. Missa l-opra l-estra. Opra? Tassew? Ma nixħabu bis-saħħa ta' ġavan u tal-opra li kiteb. Ma nibdewx bis-sufja d-dum Beni ta' xneġġa li tlaq il-barra ma tarani ġilġetna. Li ma nirrekx tagħmel ejja. L-opra li qed nippreferi għalija jien mhix xi waħda bħal ma kiteb Verdi jew Puccini, imma hija storja. Ruma sejħa li trid. Biċċa xogħol li kienu bżonna ħafna. L-istorja tar-raħal tagħna. Tassew? Oset, hej, taf li qatt ħadd m'għamel dik biċċa xogħol li għamilt int? Siċċitja fuq raħsit? U kif? Għamilt ħafna studji u riċerki u sibt materjal biżżejjed li meta noħroġ il-ktieb sanrijiet ir-raħal. Ma sibt. Sibt. Gideb, ta' wiċċ ta' fatti minn kollox. Insomma, nissibhom kullimkien ta' Beni. Ma f'dan ir-raħal mod partikolari. F'dan ir-raħal anki Monsinjur mill-Vatikan ġie ngannat. Raħal żgħir, raħal ċkejken, niswieti suppost medjin bil-piki tal-festa u l-banet, ma minn taħt. Kien hemm u għatem konnessjonijiet mal-mafja Siċiljana. U minn hemm oriġina dak il-monstru li waqqaftu fil-pjazza. Ma nerġgħux naqdu fuq Brown Botti taf, għax kollox kwieta, iġġifieri żewġ trianonimi u daqshekk minn doqra xaba Giuseppi ma nagħmel xejn aktar. L-istess bħal-vulkani għandhom sqallija Beni. Jaqgħod għal ftit, imbagħad f'salt wieħed jiżbroffa b'qawwa tal-biża'. Ġovan li naf jien. Din filosofija kollha minn fejn ġibta Ġovan. Li ġorbu Beni. Evviva. Se nitlaq l-għamien. Wissa morru mustajjeb, ma tafx. Kif aħna ġew? Insomma, issa mhux ħażin ħafna da. Ġejtaw biex nirringrazzjah tax-xeba li qallani. U rrid niftakar imur għandhom Benit u nagħmillu ġurnata qudies. Kif inti Lena? U Anġelu tajjeb? Anġlu tiegħi, dejjem tajjeb, dak ismu miegħu, Anġlu.
Għadek ma bdejċu, l-ġus. Ma stajċ, ma fortunatament l-impika dwar ma l-lider ma tantx kien hawn min kien imħajja. Darra ħal-mawx inġiniera, niskomuni għanna. Iwa, u nismill-ħjar u għol. Intom kontu sejrin ximkien? Sejrin nixtru. Għaxina kont sejrin u kaffe, kieġobkom tiġu miħaj. Nħallas l-kien, mxi lejna. Jiena ma niġix, għax għandi tfal waħedhom. Ardita u kisħat wildet. U ardita u kisħat mut. U le, imma l-lena mara miż-żewġa. Minti xebba u. Taf xi fisser dan ġobba? Taf kemm se għal kwiet jekk tippubblika dan il-ktieb? Il-verità hux. Xejn ikun magħruf min kien il-veru eroj ta' dan ir-raħ. Allura, dan Don Juan salva dawk in-nies meta nħaraq il-każin u xekk. Mhux meta nħaraq il-każin, dun Benit. Meta xi ħadd ħaraq il-każin u rid joqtol lil dawk in-nies li kienu fl-istess laqa ma' Edwardo Brambotti. Ekku, saċerdotumli illi qatt ma ġie magħruf għal lubija li wera dakinhar. Imma allura Brambotti kif ħareġ l-onorevoli ngħidlek? Onorevoli. Il-mafja. Naħseb ħajjisru l-kemxa mhux ħażin biex tipprulega dan il-ktieb ġobba, mhux hekk? Qed nispera li fġeħ is-sewwa, fġeħ il-verità nsib kien xi ħadd ġenerus biżżejjed illi jisponsorjani. Inkwit, Ġovan. Inkwit. Għax il-verità toffendi. Imma l-verità dejjem tibqa' verità. Jekk ittieni kelma li ma titkellem xejn ma' ħadd, jien nisponsorjak. Ajja, x'sirt naf, issa kif sirt naf mhux importanti. Serja l-biċċa, serja. Jien mill-ewwel qed li kien hemm xi logħba fin-nofs. Sewwektilkom jien, dawk li trid li kont qed tirċevi inti Mikil ma kinux fl-arja, min kitibhom kien jaf sewwa x'qed jgħid. U sir taf minnu l-awtur? Jekk l-awturu xi ħadd minn dan ir-raħal, mhux se jissobra jikteb klib bħal dak fuq ismu. Jinqeda b'xi isem ieħor mhux hekk? Li nafu li se naqgħu għaċċajt mar-raħal kollu. U ma Malta wkoll. Għalu lek meta ħireġ? Id-data ta' meta ħireġ ma nafx. Naf li liħħa jmur kollu għal-Knisja. U Dun Benit se jillonċjaħ. Sewwa jgħidu, mi tagħmel biżmien jibqa' fejn kien. Mbasta sa parti sar ħabib tagħna. Sejr ma ħtafix okkażjoni bħal di, ħalli għalih. Isma' li Dun Benit mhux se teħtor sa barra tafx. La liħ kollu se jmur għal-Knisja mhux se jirrifjuta opportunità bħal din. Jaw, dort mi għawet? Għadhom ma ġewx. Dawk min? Salvu Mikil. Għax kellhom bżonn imorru sal-Brażil iġibu xi ħaġa. Jekk il-jokkom sinjuri, żofu ġew l-qiegħda. L-ewwel nett nixtieq nirringrazzjakom talli oġobkom tiġu għal din l-okkażjoni speċjali. Okkażjoni mhux komuni għal tagħna. Kif tafu, il-ħal tagħna ilu jeżisti għal ħafna snin. Biss qatt ma kiteb xejn fuq. Biss grazzi għal dan il-ktieb li inkiteb ktieb dwar ir-raħal tagħna. Dan il-ktieb huwa ktieb interessanti ħafna. Kif taqraw issa nindunaw. Ktieb illi għal xi ħud sar qabel żema. Biss għal xi ħud ukoll sar biżud bis-sima. Biss l-importanti f'dan il-ktieb hija l-verità. Dan huwa ktieb dwar il-verità dwar ir-raħal tagħna. Taxi. Skutta li tinkamra tan-nar. U le, x'kamra tan-nar? M'hemmx nar tan-nar. Ma l-esplużjoni fil-qrib kienet. U jien naf forsi xi ġennu tal-gas spettu. Spettu, bil-blok jassu. X'inqala, mal fejn x'inqala? X'kien Mikil? L-esplużjoni fil-qrib kienet. Xi ħadd tagħmel bomba mal-monument ta' Brambotti. U dak il-monument tax sar minnu tħejn ma' sema qed